Il-Belt Valletta saret l-ewwel lokalità fil-pajjiż li qiegħda toffri servizz mediku pubbliku li permezz tiegħu il-pubbliku ġenerali jista' jkun strumentali biex tkun salvata l-ħajja ta' individwu li jista' jħossu ħażin bla mistenni, partikolarment kawża ta' attakk tal-qalb. Madwar il-belt se jkun hemm 8 magni teknikament magħrufin bħala l-Automated External Defibrillator li permezz tagħhom tista' tingħata l-ewwel għajnuna lil persuna milquta, għajnuna li tista' tkun kruċjali bejn ħajja u mewt. Waqt l-inaugurazzjoni li saret il-ħamis filgħodu kien innutat li għalkemm saru ħafna attivitajiet, Valletta 2018 ma kienx tkun kompluta mingħajr din l-inizjattiva li bija titħares il-ħajja tal-bniedem. Mit-8 AEDs sissa ġew installati 6, waħda ħdejn il-kabbana tal-Malta Public Transport fit-terminus tal-karozzi tal-linja tad-daħla tal-Belt, waħda f'Marsamxett, oħra qrib Kastilja, waħda ħdejn l-Ispiżerija quddiem il-bini tal-Parlament, oħra quddiem l-Ispiżerija quddiem il-Knisja ta' San Franġisk fit-Triq Repubblika u oħra quddiem l-Ispiżerija fit-Triq it-Teatru l-Qadim. Iż-żewġ AEDs l-oħra li mstennija jkunu installati fil-jiem li ġejjin se jkunu waħda fit-triq id-dejqa u l-oħra fit-triq il-Merkanti quddiem is-suq tal-Belt.